Dħalna fil-klassi u sibnihom medija jaħdmu fuq kunċett ta' kamera. Min iqasqas, min iwaħħal biċċa moħra, min ħaġa u min oħra. Fiċ-ċentru ta' Skolasajf f'Ħattart iltqajna ma' Daniel Zarb, student universitarju li f'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi bħala parti mill-istudji tiegħu iddeċida li jgħallem il-bażi tad-Disinn u t-Teknoloġija lil din il-klassi. Id-Disinn u t-Teknoloġija huwa suġġett li daħal fl-iskejjel sekondarji imma Daniel jemmen li dan jista' joffri benefiċċji lil tfal ta' etajiet iżgħar. Dan għax jemmen li jgħinhom jiżviluppaw il-kreattività, jifhmu diskors tekniku u jiżviluppaw l-abbiltajiet li jużaw l-għodot. U wkoll bħala motor neural skills, pereżempju kif jutilizzaw l-imqas pereżempju ċertu għodot li huma importanti biex il-kreattività it-tfal ikunu jistgħu joħorġuha in practice ukoll. Mhux ikollhom dik l-idea f'moħħhom u jħosshom frustrati dejjem għax ma jistgħux joħorġu għax ma jafux jimmanipulaw. Is-Sur Zarb spjegalna li hu jgħallimhom il-prinċipji u tarif bażiku biex imbagħad ikunu huma stess li jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Bdew joħorġu bihom huma l-idejat jinnorjhom pereżempju layering ħafna two-dimensional objects biex jiffurmaw xi ħaġa 3D. U rejthom fuq vapur. Huma għamluli muturi, karozzi, vażuni. Kollox ġifieri design and technology, design and make. Fl-idejal tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar, it-tfal stess deru entużjasti u kuntenti ferm li kienu parti attiva minn dan il-proċess ta' tagħlim. Proċess li fih talmu ħafna u ħolqu bosta proġetti. Spjegawlna iżjed Julien, Michela u George. Ħafna craft vera, ma inti craft titgħallem xi ħaġa mhux just tagħmilha for fun. Titgħallem pereżempju minn xi affarijiet se tibni xi ħaġa kbar. Għala fu li jkunu żgħar huma, ħaġa żgħar tista' tibni ħaġa kbira ħafna. Tallimna nagħmlu il-pencil holder, tallimna nagħmlu 3D glasses. It was amazing. We did electronics, we did basically everything, and I'm impressed how household items can be really useful to make crafts and ideas. And to me, thanks to the sir, my mind is now expanded on what I can create. Skolasajf lil dawn it-tfal ta' bejn id-9 u 10 snin għalmithom ħafna u l-entużjażmu u tbissima fuq wiċċhom kienet tixed is-suċċess tal-kisbiet li kisbu flimkien b'ħiliet li se jġorru magħhom għal ħajjithom.